17 ta' Marzu jum sinonimu ħafna ma' min jħobb jiddeverti, ġurnata li hija magħrufa bħala jum San Patrizju. F'San Ġiljan spikkaw il-bars fit-triq minħabba li din il-festa hija assoċjata mal-birra. Spikkaw ukoll in-nies bi kpiepel u ħwejjeġ ħodor, il-kulur assoċjat ma' din il-festa. Sinonimi ma' din il-festa hemm ukoll il-kaboċċa u l-corned beef. San Patrizju issa hija waħda mill-akbar festi ċelebrati madwar id-dinja, fosthom f'pajjiżna, fejn partikolarment tiġi ċelebrata bi street party f'San Ġiljan. Net News tkellem ma' diversi persuni li kienu preżenti f'San Ġiljan, fejn sostnew x'inhi li żjed ħaġa favorita tagħhom dwar jum San Patrizju. Jiena ġejna St. Patrick's, ħadni August, għaw ħafna nies. I know the people, the energy, I like that. L-atmosfera, ek nara nies li qatt ili ma nara. Kuħat jilbes l-aħdar, jġobni ħafna l-aħdar jien. The color green. I love green. Green is my favorite color. We really love it. The people, the atmosphere. The party. Well, my name is Patrick, so I think it's a good celebration for me. Ninaqdu pala komunità u ek sal-ġinjan u nieħdu gost flimkien. Pero joġobni St. Patrick saw ħafna entuzjazmu, pero nappella li żgħażagħ biex iżommu ruhom mod responsabbli. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' San Patrizju bdew fl-Irlanda mijiet ta' snin ilu. Hekk kif l-Irlandiżi jiċċelebraw il-patrun tagħhom San Patrizju. Ma' żmien dawn iċ-ċelebrazzjoni tinxterdu mad-dinja kollha, partikolarment wara li n-numru ta' Irlandiżi emigraw lill-Istati Uniti, fejn żammew iċ-ċelebrazzjonijiet tagħhom. Huma adottaw il-kulur aħdar bħala l-kulur ta' din il-festa, minkejja li oriġinarjament il-kulur blu kien abbinat mal-patrun tal-Irlandiżi.